Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Filippa Katania. Illum ħuti jeżjes il-Knisja tagħmel il-festa tal-Katedra ta' Pietru. Ejjew għalhekk inżommu fit-talb tagħna il-Papa Franġisku li qiegħed hemm fuq is-siġġu, mhux is-siġġu tal-poter, imma is-siġġu tal-karità. Sant'Ignazju t'Antiokkja kien ħobb jgħid Ruma tippresjedi, tmexxi il-karità, l-imħabba ta' Alla. Jew nitolbu biex il-vjaġġ tal-Papa fostna iħalli l-frott mixtieq, kif ukoll biex aħna dejjem inkunu nies miftuħa għal bżonnijiet tal-oħrajn. Nies li anke nitolbu għal min huwa batut, mhux nitlob biss meta hemm xi ħadd li jinnaf kemm morda hawn li ma nafux bihom. Ejjew aħna wkoll nżommuhom fit-talb tagħna. Nitolbu lil Mulej jgħinhom, jgħin lit-tobba lil dawk kollha li jduru bihom. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li jebda taqlib ma jċaqlaq lilna, li jinti bnejt fuq is-sisien qawwija tax-xhieda li ta'ak l-Apostlu San Pietru. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżies, nitlob lill-presbiteri li hemm fostkom bħala presbiteru jiena wkoll u xhud ta' tbatija ta' Kristu u bħala wieħed li għandu sem mill-glorja li għad trid tidher. Iraw il-merħla ta' Alla fdata f'idejkom. Ħudu ħsieba mhux bil-fors imma minn qalbkom kif irid Alla. Mhux bil-qlieħ baxx imma bil-ħeġġa tal-imħabba. Mhux bħalli kieku taħdmu bil-qawwa fuq dawk li messewkom b'xortikom, imma billi tkunu eżempju tal-merħla. Imbagħad meta jidher ir-raj il-kbir tiksbu l-kuruna tal-glorja minsuġa minn mwart li ma jitbilx. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej u ir-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-Mulej u ir-raj tiegħi. Il-Mulej u ir-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jaħodni, hemm u irejjaqni. Il-Mulej u ir-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu, imqarjek nimxi fuq mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi,
il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwansuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlikli rasi u l-kalċi tiegħi tfawwar li. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħnina il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Alleluja, alleluja, alleluja. Inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li jew bin il-bniedem? U huma weġbuh: xi jħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom, min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż Xmun Pietru u qallu: inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: ħini jient Xmun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li jew fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jien natik l-infitaħ tas-saltna tas-smewwiet. Kull ma torbot fl-art ikun marbut fis-smewwiet u kull ma tħol fl-art ikun maħlul fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Min tgħidu n-nies li jien? Hija mistoqsija li Ġesu qed jagħmel lili u lilek dalgħodu. Min hu Alla fil-ħajja tiegħi? Huwa dak Alla li nfittxu meta jkolli bżonnu? Fuq ix hija mibnija id-dar tiegħi, fuq liema blata. Hawnhekk il-Vanġilu jurina li Pietru jistqarru jgħid: inti il-Messija li benta Alla l-ħaj. U Ġesu jgħidlu: fuq din nibni l-Knisja. Il-Knisja nibnija fuq il-fiduċja tiegħek lejn Alla. Mhux fuqna nfusna, mhux fuq il-kapaċitajiet tiegħi, għax il-kol kemm aħna dgħajfejn. Imma fuq dik il-fidi li fina iqanqal u iżomm ħajja l-Ispirtu Santu. Ħini jient għax il-missier urik b'dan. Kemm għandna x'nirringrazzjaw lil Alla eżies. Ejjew aħna wkoll nitolbu din il-grazzja li aħna nibnu l-ħajja tagħna fuq din iċ-ċertezza. Iċ-ċertezza li l-mulej huwa dak li jħobbna, huwa dak li jieħu ħsiebna. Fatt xbija ta' dan kollu kien propju is-salm li qrajna dalgħodu u aħna x'irrispondejna. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Kemm diffikultajiet niltaqgħu mal-ħajja veru. Għax jagħmlu parti mill-ħajja tagħna. Kemm marta nfosna, kemm weġat, kemm qteħ il-qalb. Il-mulej dan ukoll u refaħħhom fuqhom. Imma l-mulej jaf jagħti l-qawwa tiegħu f'dawn il-momenti. Ejjew nitolbu iqawwina.
jew nitolbuh biex aħna wkoll ikollna esperjenza vera ta' kemm il-mulej huwa ir-raj tagħna li jmexxina. Ejjew impoġġu fih il-fiduċja tagħna. Ħuti Jeżies, mal-Knisja kollha fid-dinja llum qegħdin iċċelebraw il-missjoni lil Kristu ta' lill-Apostlu Pietru biex iwettaq lill-aħwa kollha fil-fidi. Nitolbuh u ngħidu mulej wettaqna fil-fidi. Mulej wettaqna fil-fidi. Sabiex il-katedra ta' Pietru terġa' ssir sinjal ta' għaqda għal dawk kollha li jemmnu fi Kristu. Nitolbu mulej sabiex l-imħabba tal-Papa għal-bnedmin, issuq lill-mexxejja tal-popli kollha sabiex huma wkoll jaħdmu b'impenn veru u sinċier għal paċi u l-ġustizzja fid-dinja. Nitolbu sabiex id-batija ta' ħutna li huma persegwitati minħabba l-fidi tagħhom fi Kristu tqawwihom fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba. Nitolbu biex iż-żjara tal-Papa Franġisku fostna tħalli l-frott mixtieq u ma tkunx ġrajja li tgħaddi, imma tkun tassew ġrajja li twettaqna u tkabbarna fil-fidi u fl-imħabba tagħna lejn xulxejn. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej biex inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Agħti l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jdowru bihom fl-isptarijiet jew fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb tagħna. U għalla missier aħna nemmnu li l-missjoni li rċieva l-Apostlu Pietru minn għand ibnek tkompli b'dak l-Ispirtu Santu jażel bħala Isqof tal-Knisja ta' Ruma li tmexxi fl-imħabba il-knejjes kollha. Dan nitolbulek bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-mulej Alla tagħna. Jilqa' l-mulej mid-dejh is-sagrifiċċju għat tifħij glorja ta' ismu għad ġittan tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej, ilqa' it-talb tal-Knisja tiegħek u s-sagrifiċċju li hija sejra toffrilek biex tasal għal wirt ta' dejjem fis-sema taħt it-tmexxija tar-raj tagħha San Pietru li minnu talmet tkun sħiħa fil-fidi. Bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallejx weħda il-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jirowa dawk stess li inti qiegħed fuqha
bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-iżerġ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla
li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jitkellmu waħda. Nitolbu. Aħna niċċelebraw il-festa tal-Apostlu San Pietru. Intu Alla qawwejtna bil-ġisem u d-dem ta' Kristu li jirċivejna. Nitolbuk li dan is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna iwettaqna fil-għaqda u isliem bi Kristu siedna. Jew ngħidu flimkien tliet Ava Marijiet illumna Marija, l-lum hekk niftakru fil-morda tagħna, partikolarment dawk il-persuni li sejjer xi intervent fuqhom matul dan il-jum. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.